sa ma jerġgħu missu mal-koxox, nitilgħu nofs triq, nerġgħu ninżlu u nerġgħu nibdew waħda sħiħa. Mela ħa nagħmlu waħda sħiħa u nofs waħda. Waħda sħiħa u nofs waħda. Tajjeb, proset tassew, bħal dejjem neħdu pariri minn fiżjo f'każ ta' injuries jew uġieħ. Ħa nażlu l-weights b'tali mod illi inħossuhom illi nistgħu nerfgħuhom, fl-istess kien inħossu li jistgħu jtuna sfida għax jekk ma nkunux qed nerfgħu biżżejjed ejja nsejħula hekk, mhux ħajdilkom qisu ma qed nagħmlu xejn ta', imma ħafna iktar effettiv jekk aħna dejjem nagħmlu il-progress anke fil-weights li nużaw. Proset tassew. Alright, l-aħħar 10 sekondi. Five seconds, infakkarkom anke n-nifsijiet importanti ma ninsewhomx. 3, 2, 1, ħanaqbdu weight waħda li idealment tkun jew daqs waħda li użajna issa jew kemm itqal kważi kważi aħjar. Għax ħanużaw żewġ idej din id-darba. Ħanniżlu l-weight wara waqna kemm nistgħu u ħantellawha sa fuq net. Ħalli nħadmu l-parti ta' wara ta' jdejna. Dak li jgħidulhom it-triceps. Proset. All the way down, all the way up. Naraw li jkun hemm full stretch tal-muscles, very good. Fakkarkom fin-nifsijiet, dejjem ċest il-barra u l-fuq u żaqna soda mingħajr ma nżommu n-nifs. Ħafna. 5 seconds. In 3, 2, 1. Alright, ħanġu naqbdu żewġ weights li użajna l-ewwel jekk jogħġobkom ħanagħmlu dan il-moviment. Idejna ħanżommu għammana, ħanieħdu in-naħa tal-lemin fuq sidirna in-naħa tax-xelluk, il-fuq kemm nista'. Mela mingħajr ma naħbad wiċċi ħantella l-weights il-fuq kemm nista'. U nibdel kull darba. Proset. Tajjeb, inżommu l-elbow kemm jista' jkun il-minkeb viċin ta' ġisimna. Nirrileksjaw minn spallejna għax l-iskopu huwa li bħalissa qed inħadmu il-biceps jgħidulhom il-parti ta' quddiem tal-idejn. Tajjeb. Dejjem ħammorru opposite, jiġifieri aħna nippruvaw inġebdu jdejna għan-naħa l-oħra. 5 sekondi. 3, 2, 1, ħanħadmu spallejna din id-darba. Nixtieqkom illi id-dejna din darba ma tkunx dritta, ħatkun kemm mawġa mill-mingbejn, idejna flimkien, ftit mawġin, ċest il-barra żaqna soda u ħaniftaħ. U waqt li qed niftaħ qisni qed inferra l-ilma. U ħanasal b'tali mod illi il-mingbejn ikunu bidritt spallejja, mhux aktar il fuq. Nasal sa ma spallejja jiġu bidritt mingbejja. U nerġa' ninżel bil-mod. Mela qed inferra fl-ixkun ilma u nieqaf meta l-mingbejn jaslu ħdej l-ispallejn. Ħannarakom daqsxejn? Proset. Mela, daqsxejn tal-viċin tiegħek ħażommhom jekk jogħġbok il-weights, m'hemmx fejn ikunu fuq, anzi l-aħjar ikunu hawn isfel, proset, u ħanferraw l-ilma u nerġgħu ninżlu, proset. Alright. Ħantellaw il-minkeb sal-ispallej, proset tassew. Naraw li żaqna soda, ċest il-barra. Tajjeb ħafna. Alright, simili ħafna pero ħammorru l-qudiem, mela l-weights ħanserħuhom mal-koxxa, ħanibqgħu bil-minkeb mawweġ u ħanitilgħu sa mal-minkeb jiġi bidritt l-ispalla. U nerġgħu ninżlu. Proset. Nfakkarkom daqsxejn mawġin, importanti l-minkeb, very good. Proset. Dejjem niftakru fin-nifsijiet, bħalissa nħossu l-ispallejn jaħdmu. Proset tassew. Right, u għall-aħħar ftit sekondi ħanamlu combination daw it-tnejn li għamilna. Mela ħammorru waħda fil-ġemp, waħda quddiem. Waħda fil-ġemp, waħda quddiem. Dejjem naraw li l-moviment huwa kontrollat. In 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna għal dan il-workout tal-idejn. Nawguralkom il-ġurnata tajba.